18 il-laqda mhux governattiva ingħataw fondi mill-Malta Community Trust Fund permezz tal-Fond tal-Laqdiet Volontarji. Kollox ġew allokati mal-460,000 euro. B'kull laqda mhux governattiva ingħatat fondi li permezz tagħhom kull laqda se twettaq proġett b'element soċjali li minnhom se jibbenefika il-poplu Malti u Awċi. One News tkellem ma' Matteo Privitelli, membru fl-eżekuttiv tal-Core Platform, li spjega l-proġett l-organizzazzjoni se tkun qed tagħmel permezz ta' dawn il-fondi. Ħanneħolqu National Action Plan for CSR for Malta. Bażikament ħanneħolqu isom guidelines għal businesses u NGOs biex ikunu jistgħu jimxu magħhom fejn jidħlu CSR, anke fejn jidħlu proġetti tagħhom. Laqdiet mhux governattivi li bbenefikaw mill-proġett intgħażlu wara proċess trasparenti ta' evalwazzjoni. Il-President ta' Malta, Mer Luis Colero Prega, faħret il-ħidma li jagħmlu dawn laqdiet li fi kliema jagħmlu xogħol impeccabbli. Għal dan l-għan dawn il-fondi se jgħinu aktar lil laqdiet magħżula biex komplu jwettqu l-ħidma importanti fis-soċjetà.